Këtyre në selmi lëkom në anë komare edicioni o hëra të lë program fluse, ku fluar part të lë program, së rëkurët në lë të ama gjesmit mitë si femi o sërë një të kelmu duar lë pjanar financiarju, unë batë fit të një part të lë program, sërë në lë të ama grejës e bono, fejma hasër një të kelmu duar skemi të investiment kolektiv, i moru bëshë alek bëshën segu lewel intervista ma gjesmit mitë si. Amija jissa li l-ġesmin mitzi fejn ma ġesmin sankur din nitkellmu dwar l-pjanar finanzjarju. Nsellim lek ġesmin tu nil-ank fil-program, meta ngħidu l-pjanar finanzjarju x'inkwader nfissru eżattament? Meta wieħed jitkellem fuq pjanar illi mhux ħafna nies jagħmluha u importanti ħafna li partikolarment meta wieħed ikun għadu żgħir jibda jara kif jippjana l-futur tiegħu. Naħseb il-fattur ewlieni huwa li wieħed jieħu rendi kont tal-pozizjoni tiegħu finanzjarja. Nitkellmu ħafna fuq budget u nisimgħu fl-aħħar tas-sena l-gvern kif jagħmel il-budget tiegħu. Bl-istess mod, individwu familja huwa importanti li iħarsu lej pjan fejn huma jaraw bil-futur tagħhom x'iridu jagħmlu u kif jistgħu jilħqu l-miri finanzjarji tagħhom u l-miri fil-ħajja tagħhom. Kif wieħed jista' jiddetermina fejn insab finanzjarjament u kemm importanti li wieħed ikun jaf? Jien ngħid isu hemm ħames punti li wieħed irid iżhom f'moħħu. L-ewwel irid nibdew billi naraw is-sitwazzjoni tagħna llum. Jekk inti għadek kif bdejt l-ewwel impik tiegħek, allura faċli li wieħed jibda jara l-introjtu tiegħu u x'ixtieq jagħmel bil-ħajja tiegħu. Issa jekk inti familja, bl-istess mod inti tittieħu snapshot illum il-pożizzjoni tiegħek, x'finanzi diġà għandek, kontijiet il-bank, forsi x'investimenti, x'commitments għandek l-infiq normali tiegħek, xi vaganzi li nippjanaw għalihom, xi commitments oħrajn illi nixtiequ nagħmlu fil-futur, u allura hemmhekk nieħdu l-ewwel stampa u dak huwa l-ewwel pass. Mbagħad irridu naraw x'miri rridu ikonna, x'oġġettivi għandna fil-ħajja. Dak huwa t-tieni pass. Mbagħad wieħed jagħmel il-pjan. Il-pjan huwa kemm ħajfaddal, kemm għandu bżonn biex jgħix ta' kuljum, jara illi ikun jista' iħallas dawk il-ħtiġijiet illi llum saru ħtiġijiet jekk għandek self fuq karozza, jekk għandek self fuq dar. Ovvjament daw irridu noħduhom ukoll minn parti mill-infiq tagħna, u mbagħad milli jibqa' rridu naraw kemm ħanonfqu biex niddevertu u kemm ħanonfqu biex infadlu mhux għallum biss imma l-ħtiġijiet ta' meta nirtiraw u anke ta' qabel ma nirtiraw. U mbagħad wieħed jara meta jasal f'dak il-punt jekk qatt ma nvesta, jekk qatt ma kellu xi assigurazzjoni fuq il-ħajja pereżempju, jew għandu biss fuq assigurazzjoni li tkopri ħaddar li għandu. Wara li nieħdu wkoll dawk il-miżuri li huma essenzjali, mbagħad wieħed ikun jista' wkoll jippjana kif ħajfaddal li huma l-investimenti adatti għalih. U mbagħad l-aħħar pass illi minn żmien għal żmien naraw nerġgħu nirrevedu il-pożizzjoni tagħna x'mhux dejjem jiġi eżattament kif pjanajna, jista' jkun tkun biddilt ix-xogħol allura l-introjtu tiegħek ikun inbidel. Nisperaw li jkun imbidel għall-aħjar. U allura forsi jista' jkun illi jkollok iktar kapital li inti forsi parti mill-infiq tiegħek ħajibqalek iktar meta tgħod dak li qed iddaħħal, dak li qed tonfoq u jibqalek iktar biex forsi tfaddal jew inkella wkoll illi wieħed minn żmien għal żmien skont l-età tagħna, skont iċ-ċirkostanzi fil-ħajja, illi jkun qed jara hemmx bżonn tibdil fil-pjan tiegħu li jkun għamel ftit ta' snin qabel. Jiġri mhux għandna mhux qed ngħidu tirrevedi kull sena, tara l-investimenti tiegħek u l-pożizzjoni tiegħek kull sena. Imma mbagħad dejjem wieħed għandu forsi jippjana minn tlieta sa ħames snin. X'inhu ma l-aspetti differenti ta' l-ippjanar finanzjarju? L-aspetti differenti wieħed irid jgħid illi l-ewwel irid naraw il-pożizzjoni finanzjarja tagħna. Jiġifieri li wieħed jara x'assi għandu, kif qatt x'ispejjeż għandu versu loans li għandu, li ħamm il-bank forsi, kif ukoll id-dħul, jiġifieri nisilqu mid-dħul. X'dħul għandna? Kemm għandna bżonn għall-ħajja ta' kuljum?
xet nippjanaw vaganzi din is-sena u forsi fil-futur. Għandna xi pjanijiet illi forsi niċċaqalqu mid-dar li għandna għal dar oħra allura jista' jkun ħajkonna bżonn aktar flus jew inkella min wasal forsi żewġ tfal u d-dar tiegħu kbira wis u qed jippjana issa li jkollu dar iżgħar. U għalhekk dejjem min hemm iridu nitilqu illi wieħed jara illi jara l-pożizzjoni tiegħu issa. Mbagħad jekk inti għadek fil-bidu tal-ħajja biex ngħidlek jew familja da tibda, wieħed irid jara kif anke qabel illi jkollu protezzjoni adekwata. Jekk inti il-kap tal-familja jista' jkun il-mara jista' jkun ir-raġel, u forsi jaħdmu miż-żewġ persuni taħdem persuna waħda biss, għax għadek qed tħuħsib it-tfal jew llum komuni li kemm ir-raġel jew il-mara jieħdu ħsieb it-tfal. Inti bidħul tiegħek jekk alla ħares qatt. Dik il-persuna illi qed iġġib il-paga d-dar ikolla accident, ikolla xi forma ta' disabilità. Is-sitwazzjoni tal-familja ħad tinbidel, ovvjament. U allura naħseb irid ikun hemm ċertu protezzjoni minn dak il-att. Jiġifieri li jkollok protezzjoni adekwata hija essenzjali u nibżgħu wis illi ħafna nies ma jħarsux, ma jagħtux attenzjoni biżejjed lejn din is-sitwazzjoni. Tisma' każijiet fejn individwu jixtru assigurazzjoni fuq id-dar għax il-bank imponilhom li jkollhom assigurazzjoni fuq id-dar, fuq il-ħajja, imma mbagħad pereżempju ma jkollhomx assigurazzjoni fuq il-kontenut li għandhom id-dar. Illi ovvjament il-ġebla hija l-importanti, imma il-kontenut biex terġa' tibnih, biex terġa' tixtri la mara kollha u forsi l-aċċessorji kollha li għandek id-dar jekk m'għandekx protezzjoni jista' jkun illi bi ftit mijiet fis-sena inti tipproteġġi dik is-sitwazzjoni tiegħek. Protezzjoni fuq il-ħajja kifatt jekk inti persuna waħda li taħdem fil-familja, anke jekk it-tnejn jaħdmu, jekk żewġ persuni jaħdmu fil-familja u tonqos paga waħda għal xi raġuni, kif ħadd inbidel is-sitwazzjoni tal-familja jew tal-individwu. Ġifieri dak huwa importanti. Wieħed irid jara wkoll l-aspett ta' taxxa, ippjanar ta' taxxa, ġifieri illi minn żmien għal żmien naraw kif qed taffettwana, kif it-taxxa jekk inti self-employed u qed tħallas it-taxxa kull perjodu, allura wieħed ukoll irid jaħseb għal dik it-taxxa li mhux imbagħad ġiet l-aħħar tas-sena jew ġiet il-perjodu meta titħallas u ma pjanajniex biżejjed għalih. Ġifieri għandek l-aspett ta' taxxa. L-aspett ta' taxxa wkoll minn ġenerazzjoni għal oħra. Ġifieri dik ukoll xi ħaġa li wieħed għandu jikkonċentra fuqha u jaħseb għalija. Mbagħad għandek l-investimenti, jiġifieri l-investimenti tiegħek, l-importanti huwa għaqli ħafna li tibda minn qed żgħira, nafu li l-ewwel biex ngħidlek l-ewwel ħaġa li jagħmlu ż-żagħżagħ tagħna huwa li jixtru karozza. Issa huwa l-iktar mod għaqli li wieħed jibda l-ħajja, iva imma li ma jidħlux fi spejjeż żejda finanzjarji mal-ewwel. Jiena ngħid jekk inti xrajt karozza li essenzjali għal ħafna nies, għandek ukoll tibda kull xahar tfaddal xi ħaġa. Għaliex għax iktar ma tibda tfaddal kmieni u llum jeżistu ħafna investimenti li b'ammont żgħir wieħed jista' jfaddal għal futur li inti tibda minn età żgħira ħafna. Minn diġà huwa stabbilit, minn diġà forsi xtara d-dar tiegħu għadu qed iħallas il-loans is-self, imma wkoll għandu parti akbar illi jinvesti jew forsi wiret jew kellu ċirkostanza li biħdar u forsi baqalu flus żejda mid-dar li biħħu ħajjixtri oħra, allura hemmhekk jidħol ukoll l-ippjanar immedjat immiktar fit-tul. Jiġifieri wieħed irid jiddistingwi bejn l-ippjanar anke investimenti fil-qosor u investimenti fit-tul. Jekk persuna taf illi sen oħra, sentej oħra, tixtieq tiċċaqlaq mid-dar tagħha u forsi kapital li diġà ġemmat ħajkollha bżonn parti minnu biex tiċċaqlaq id-dar jew biex nixtru karozz oħra jew qed inna nippjanaw vaganza għal ħafna snin u konna tinfadlu għaliha. Allura dawk il-flus illi nafu li fl-immedjat fil-viċin ħajkonna bżonnhom irridu nittrattawhom differenti ħafna
minn investimenti oħra li qed infadlu għal meta nirtiraw biex inżidu mad-dħul tagħna tal-pensjoni, jew inkella anke għal investimenti oħra illi l-familja jew l-individwi jixtiequ li jkollhom bħala parti mitfaddil tagħhom, jiġifieri parti mitħul ikun mill-paga jew min-negozju u parti mitħul ikun mill-investimenti. Jiġifieri għandek dawk l-aspetti illi huma aħna ngħidulhom short term, illi qed irid joqgħod attent ħafna li ma jispekolax, qatt m'għandek tispekola fuq is-suq imma nafu li min-natura tagħhom ċertu investimenti u miktar kawti minn oħrajn u ċertu investimenti għandna nħalluhom għal iktar perjodu twil. U mbagħad għandna l-aħħar waħda li fejn wieħed jara illi l-aspett ta' aħna ngħidu l estate planning, illi inti qed tippjana mhux biss għallum imma wkoll qed tippjana wkoll għal meta ikun hemm l-eredi tiegħek u kif ħajgħaddi l-assi u l-investimenti u affarijiet oħra l-proprjetà forsi li wieħed kellu matul il-ħajja kif ħajgħaddu għand il-persuni illi ħajirtu daw l-assi tiegħu. Aspett ieħor tal-ippjanar finanzjarju li wieħed jista' jikkunsidra huwa li jagħmel trust. Tista' tgħidilna aktar dwar kif taħdem trust u x'inhu huma l-benefiċċji tagħha? Fil-qosor għax naf li dan huwa suġġett li anka ġi trattat f'programmi oħrajn ta' flusek. Iva wieħed jista' u dan qed isir iktar komuni illi ħafna kienu jiddependu mit-testment. Ġifieri komuni ħafna li inti ikollok testment u fit-testment ħatħalli minnhom għall-eredi tiegħek. Trust huwa xi ħaġa kompletament differenti. Illi veru inti tista' tagħti gwida il-min ħajkun it-trusti illi juhu ħsieb il-patrimonju tiegħek, l-assi tiegħek, imma b'mod iktar dirett. Jiġifieri dan mhux sempliċiment wirt fejn l-assi għaddew minn persuna l-oħra. Meta inti qed tagħmel trust, inti qed tgħaddi l-assi tiegħek lill-kumpanija jew istituzzjoni jew individwu illi ħajkun responsabbli matul il-ħajja tiegħek bħala benefitarju ta' trust. Immanka għal wara illi wara l-mewt tal-individwi li jkunu għamlu trust illi il-beneficjar jimbagħad ħajgawdu minn dak il-patrimonju biex ngħidulu hekk it-trust skont il-regoli u skont ix-xewqat ta' min ikun għamel it-trust. Jiġifieri din hija xi ħaġa illi fit-tul illi għaw individwi li jixtiequ illi t-tfal tagħhom jew min ħajret l-assi tagħhom illi l-assi ma jgħaddux f'idejhom mal-ewwel imma li forsi jgħaddi biss dħul minn dawk l-investimenti. Jew tista' tippjana ċirkostanzi fejn f'ċirkostanzi straordinarji jiġi mrot lura l-kapital jew parti minnu, jekk it-tfal għandhom ċertu età jgħaddu iktar flus, jiġifieri da iktar mezz ta' protezzjoni komuni ħafna għal ukoll min għandu forsi xi tfal bibżonnijiet speċjali illi inti jkollok trustees illi meta tmut l-individwu jew l-individwi ikun hemm min qed juħsib dawn in-nies, daw it-tfal jew anke adulti b'direzzjoni ċara, b'mandat ċar illi jiġi segwit mill-eżekuturi ta' dan it-trust, jiġifieri ta' trustees. Nilqakom lura l-programm flusek u nilqamija issa lil Grace De Bono fejn ma ħasir kull nitkellmu dwar skemi ta' investiment kollettiv. Grace, kif jispjegalna Jasmine biex nagħmlu pjan finanzjarju li jilħaq il-bżonnijiet differenti tal-investituri jista' wieħed jifrex fuq skemi ta' investiment kollettiv b'soluzzjonijiet differenti? Kif semma ġeżment fil-pjanar finanzjarju klar issa huwa importanti. L-investitur ikollu firxa ta' strateġiji differenti. U fosthom investitur jista' wkoll jidħol f'skemi ta' investiment kollettiv. L-investitur fil-ħajja tiegħu jgħaddi minn bżonnijiet differenti u fil-fatt jeżistu investimenti fejn inti tkun qed tifrex skont
il-bżonn tal-investitur. U jeżistu kategoriji differenti biex nagħti eżempju. Qabel ma nagħti eżempju, ovvjament importanti nifhmu li skemi kollettivi għandek ħafna investituri jiġu flimkien ikollhom għan li huwa simili. U dawna jinvestu f'pot, f'borma nħobbu ngħidu u l-espert ikun qed iħaddem dal-investiment skont l-oġġettiv tal-font. Jeżistu kategoriji differenti fejn inti l-investitur fil-ħajja tiegħu se jkollu bżonn dawk il-flus li huma ta' malajr. U jeżisti kategorija ta' likwidità. U fil-fatt dawn il-fondi li jaqgħu taħdin il-kategorija, l-investitur ġeneralment ma jħallas spiża inizjali biex jidħol fih għax qiegħed hemm għal żmien qasir. U ġeneralment dawn il-fondi jifirxu fuq kontijiet bankarji jew money market instruments. Għal dak l-investitur li qed ifittex imax regolari, jeżistu kategoriji f'dawn l-iskemi fejn l-investitur qed jinvesti qed jifrex fuq bonds differenti. U taħdin il-kategorija l-investitur ikun qed ifittex kif għedna imax regolari fil-portafol tiegħu. U jista' jifrex diversi fondi. Jeżistu fondi li kun qegħdin jifirxu f'bonds lokalment, f'stocks tal-gvern jew anki bonds ta' kumpaniji lokali, kif ukoll forsi l-investituri kun irid jifrex fuq bonds barra minn Malta. Jeżistu fondi li għaw taħdin il-kategoriji għal dawk l-investitur li mhux qed ifittex ħafna riskju imma jixtieq forsi jolli naqra rata tal-imax aktar minn dawk tal-kontijiet bankarji. Għal dak l-investitur li lest li jkun naqra aktar riskju ikun lest li investi forsi font li jkun hemm bonds ta' kwalità ngħidulhom aktar baxxi però blan li jaqla aktar interessi. F'din l-isfera dawn is-soluzzjonijiet li qegħdin insemmu wkoll jeżistu fondi li jaqgħu taħt il-kategorija ta' tkabbir growth ngħidulhom fil-fatt ġeneralment dawn il-fondi ikunu investiti f'isma. Jisek inti investitur minn flok qed jixtri sehem ta' kumpanija waħda ħajjifrex fuq ħafna kumpaniji differenti. Dawn il-fondi huwa interessanti li aħna nispjegu l-investitur li joffru volatilità aktar minn forsi dawk l-iskemi li jaqgħu taħt l-income category. U hemmhekk l-investitur ikun qiegħed jippjana għall-futur aktar fit-tul. Huwa differenti minn dak il-kategorija li semmejna fejn rajna l-likwidità. U mbagħad għal dak l-investitur li huwa dak l-investitur tan-nofs ngħidulu ikun qed ifittex kemm fondi li jkollhom bonds u kemm isma. U hawnhekk Clarissa nixtieq nagħmel appell li huwa importanti li llum fl-2015 l-investitur jifhem l-importanza li jibbilanċja l-portafol tiegħu. U f'dawn il-fondi jgħinu l-investitur kemm lokali u kemm internazzjonali li jifrex il-portafol tiegħu fuq ikollu font li huwa bilanċjat. Fordir kif qed naraw jeżistu ħafna kategoriji differenti biex nilqu l-għan tal-investitur. Kvettilna nsibu kemm fondi intenzjonati li jagħtuna imax u oħrajn li huma immirati aktar għad kabbir kapitali, però dawn mhux dejjem jimxu skont l-andament tas-suq. Fil-fatt, il-fondi li semmejna s'issa hekk jiġri, bordi jimxu mal-andament tas-suq. L-espert, il-fund manager li semmejt l-ewwel, li jkun qed iħaddem dawn il-fondi, l-għan tiegħu huwa li jipprova jmur aħjar mis-suq. Però meta inti għandek assi li jiġu affettwati direttament minn dak li jiġri fis-suq, il-fund manager jekk għandu font biex nagħtu eżempju li qed jinvesti f'isma lokali f'Malta u l-Borża ta' Malta pal-andament jinżel, il-font il-biċċa kbira ħajkun li ħajinżel, però l-fund manager l-espert jipprova imur aħjar mis-suq. Daw il-fondi li semmejna s'issa huma fondi ngħidulhom directional assets. Però hemm kategorija oħra li ma qadni ma semmejtx li hija l-kategorija ta' total return u li għandu interessanti dan it-tip ta' sezzjoni ngħidu hekk fl-investimenti li fil-portafol l-investitur ħajkollu firxa ta' assi differenti, mhux ħajkollu bonds u isma biss, ħajkollu bonds, ħajkollu isma, ħajkollu proprjetà u ħajkollu anki investimenti li llum il-ġurnata nsubuhom pala non-directional investments. Fej rajna l-fondi ta' qabel mela il-performance tal-fond ħaj jiddependi ħafna mis-suq.
Il-non-directional assets huma tipi ta' investimenti li il-fund manager li qed juża total return strategy jista' juża non-directional. U biex nagħti eżempju biex tkun iktar sempliċi anke għat-telespettaturi, jekk li kieku kellna nieħdu eżempju, mela dan l-aħħar smajna li l-Ġappun fejn jitlu kumpaniji isma' qegħdin jippruvaw jagħmlu policy li tkun aktar shareholder friendly, ifisser li fejn qabel il-kumpaniji Ġappuniżi ma tantx kienu jħobbu qasmu imax li shareholders illum il-ġurnata qed jippruvaw jaddottaw dik il-policy. F'każ ta' total return strategy bħala eżempju ta' non-directional asset, il-fund manager f'dan l-eżempju x'ħajjagħmel? Ħajjistudja s-swieq ħafna minn qabel u ħajjgħid isma' fuq dina l-opportunità. Ħanippruvaw nixtru fit-tul f'dawn it-tip ta' isma' u forsi jkollu bżonn ibbieħ fi żmien qasir fuq assi oħrajn. Din il-parti fil-portafol ta' total return sa tgħin il-fund manager jipprova jimxi kontra is-suq. U hawnhekk kull ma hija qed ngħidu li inti għandek strateġiji differenti kif għedna. Fordri klijent investitur li ħajkollu dat tip ta' font ħajkollu firxa ta' assi differenti kif għedna. Interessanti nkunu nafu li din l-istrateġija ta' total return fejn inti kollok basket li qed juża kemm directional assets u kemm non-directional inħolqot l-ewwel darba fl-Amerika f'New York fl-1949 u fl-Ingilterra hija interessanti nkunu nafu jaddottawha ħafna din l-istrateġija għall-prodotti tal-pensjonijiet. Biex tasal għall-parir finanzjarju naħseb li trid tkun akkumulajt ammont mhux ħażin bħala kapital, però jekk għandi ammont żgħir, jiena kif nista' ninvesti u jkolli aċċess saħansitra għal dawn in-non-directional assets? Fil-fatt Clarissa, nintaqgħu ma' ħafna investituri li jaħsbu li biex ikollhom investiment rid ikollhom ħafna flus. Issa naħseb il-maġġoranza tan-nies inkluża jien ħadd ma twilet sinjur u lanqas li rebaħ il-lotterija. Allura minn x'imkien irridu nibdew. Kullum il-ġurnata fis-suq jeżistu modi kif inti taċċessa dawn il-fondi li aħna semmejna l-ewwel, investitur jista' jibda b'50 euro fix-xahar, huma magħrufin bħala monthly investment plans, allura huwa ftit qed jifrex fuq investimenti differenti, u forsi kollok ukoll dak l-investitur jgħidlek isma' jiena m'għandix 50 euro fix-xahar x'inġemma, però ġemmajt 5,000 euro. U dak l-att b'ammont żgħir inti għandek l-opportunità li qed tifrex ukoll. Naħseb tkun diffiċli kieku kellha niġi fuqek se ngħidlek għandi 50 euro. Ifrixili kemm jista' jkun investili proprjetà u isma u bonds hija diffiċli. Però tru dawn l-iskemi anki ammonti żgħar tkun tista' tifrex. Jekk nerġa' nġib l-eżempju ta' total return strategy, immaġina investitur għandu 50 euro u qed jifrex fuq daw l-assi u strateġiji differenti, qisu qed jixtri portafol. So ħafna modi kif wieħed jista' jiddiversifika fl-investimenti tiegħu llum il-ġurnata anke b'ammont iżgħar. Forsi wieħed isaqsi lilu nnifsu x'tip ta' investituri jiena. Ukoll mistoqsija interessanti ħafna, nintaqgħu ħafna magħha dik fil-xogħol tagħna fejn inti kollok l-investitur u laqas hu stess ma jkun qiegħed jifhem x'investituru. Biex nġib eżempju, anki l-investitur, ħafna mill-investituri, jekk jissaqsihom x'tip ta' investitur, jgħidulek jiena konservattiv. Imbagħad meta tfittex daqsxejn fil-portafol tagħhom tara li qegħdin jieħdu riskju li mhux qed jindunaw x'riskju qegħdin jieħdu fil-portafol. Jiena naħseb fattur importanti ħafna biex inti tara x'investitur huwa inti l-ammont ta' flus li għandek. X'inhu l-oġġettiv tiegħek fuqu? U biex inġib eżempju, x'inħobb nħobb inġib eżempji, jekk inti għandek investitur li għandu 50,000 euro. Mela il-50,000 euro li għandu dak l-investitur, dawk il-flus li ħajkollu bżonnhom malajr, fuq dawk il-flus se jkun konservattiv. U mbagħad ħajkollu forsi minnhom jixtieq max regolari, parti minnhom jixtieq tkabbir kapitali fit-tul u forsi parti minnhom insibu anki investituri maturi li jkunu qegħdin iġemgħu tfal ta' tfal. Għal dik il-parti li l-investitur hija tiġemma' tfal ta' tfal mhux ħajkun konservattiv, ħajkun avventurus fuq dik il-parti. Allura importanti li ovvjament irridu naraw l-oġġettiv tal-flus tagħna
għal xi x'inhuma. U mbagħad hemm fatturi oħrajn kif semma wkoll jazzment li l-età taffettwa intix tip ta' investitur inti iktar ma tibda tikber fiż-żmien, iktar tibda ssir konservattiv. Meta inti għadek żgħir, għandek dak iż-żmien biex inti tipparteċipa fis-swieq anki fil-volatilità tal-inżul u t-tlajja tal-investimenti tiegħek. U mbagħad ovvjament hemm ukoll il-paga li inti taqlem ħafna fatturi, però naħseb li fatturi importanti li xi kultant aħna rridu nifhmu kemm importanti nifhmuha li l-ammont inti ta' flus li għandek. X'inhu l-oġġettiv tiegħek fuqhom? U x'appell għandek għall-investituri? L-appell tiegħi klax issa l-investituri huwa li l-ewwel nett investitur m'għandux jaġġel biex jinvesti jekk ma jkollu xejn taħt rasu. U għaliex huwa importanti dan? Il għaliex fil-ħajja tagħna ma tiġix tiġi f'sitwazzjoni li inti ġej bżonn il-flus, ħadd ieħu mill-investimenti jekk li inti suppost l-oġġettiv tiegħek kien fit-tul, u mbagħad jinserta forsi s-suq ikun niżel għaliex aħna rridu napprezzaw li l-investimenti huma xi ħaġa ħajja u tispiċċa titlef il-flus. U mbagħad meta tintaqa' mal-investitur jgħidlek isma' jien ngdimt jew kelli esperjenza ħażina, mela dik hija ħaġa importanti l-investitur qabel ma jiddeċidi li jinvesti ikollu xi ħaġa taħt rasu, jifrex kemm jista' jkun, kif rajna illum il-ġurnata hemm ħafna prodotti differenti fis-suq, meta qed tippjana għall-futur tiegħek tieħu parir u naħseb importanti ħafna għaliex l-investimenti huma ħajjin li l-investitur jirrevedi kemm l-oġġettiv li għandu u jqabbel ukoll mal-investiment tiegħu. Grazzi ħafna Grace u aħna wasalna fit-tmiem ta' edizzjoni oħra tal-programm Flusek. Flusek jerġa' jkun magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Grazzi l-attenzjoni u l-kumplament ta' serata tajba nsemmilkom.